fl-ewwel partita mir-round preliminari tat-tazza l-Wisbox tan-nisa iltaqgħu Gzira Athleta kontra Hibernians. Ġimgħa qabel dawn iż-żewġ timijiet iltaqgħu f'partita tal-kampjonat u dakinhar kellhom ikunu żewġ sessjonijiet ta' ħin barrani biex jagħtu r-rebħa lill-Gzira Athleta. Għal darb'oħra ż-żewġ timijiet offrew partita kumbattuta bl-atleta jirkupraw minn bidu diffiċli, però kienu ħibs illi ħarġu rebbieħa basket tal-Amerikana Trudy Amstred fl-aħħar sekondi biex issa jibdew it-tieni leg basket minn fuq. Milika Stefanovic kienet nieqsa l-atleta għalkemm huma rkupraw lil Elena Paċ. Hibs fetħu tajjeb kif kellhom ran ta' 11-9 bit-tripla ta' Elena Kassar. Atleta kellhom diversi żbalji kemm fix-shooting kif ukoll f'passes ħsiena wet u diversi turnovers biex Hibs temmew l-ewwel taqsima 15-7 minn fuq. Fit-tieni perjodu l-punti minn Amelia Simmons u Denise Said Hollier naqsu d-distakka l-atleta. Madankollu kienet Armstead li wieġbet għal darb'oħra għal Hibs. Atleta rnexxilhom jieħdu l-vantaġġ għall-ewwel darba wara break qasir ta' 5-9, iżda Hibs ma jrġgħu wieġbu b'ran l-oħra ta' 11-5 biex fetħu vantaġġ ta' 5 punti fl-interval 30-25. Fit-tielet taqsima Julia Sherry żammet lil Hibs fuq quddiem minkejja l-baskets ta' Simmons għall-atleta. Għal darbtejn atleta rnexxilhom inaqsu l-iżvantaġġ għal 2 punti u finalment rnexxilhom imorru fuq quddiem fl-aħħar perjodu wara 3-pointer tal-Jan Xiberras. Hibs ġew lura bi break ta' 8-2 bit-tripla ta' Naomi Farrugia, iżda tleta wieġbu Brant Reception bit-3-pointers ta' Xiberras u Kristina Grima. Hibs baqgħu viċinu tripla ta' Silvia Gambino tagħhom il-vantaġġ. Kellna tmiem interessanti hekk kif Xiberras reġgħet poġġiet lill-atleta fuq quddiem, iżda punti fl-aħħar sekondi minn Armstead taw il-vantaġġ lil Hibs għat-tieni partita fuq skor finali ta' 59-57. Fit-tieni partita mbagħad kienu t-tim tal-atleta li fetħu tajjeb bil-punti tal-Amerikana Simmons biex marru 6-2 minn fuq. Hibs irrispondew bit-3-pointers tal-plejer Iona Jones flimkien ma' Silvia Gambino u sa tmiem l-ewwel taqsim ma rnexxilhom jiftħu vantaġġ ta' 4 punti 16-12 wara baskets ta' Elena Kassar. Basket ta' Kristina Grima fetaħ it-tieni perjodu għall-atleta. Hawnhekk però t-tim tal-Hibs irnexxilhom jagħmlu ran oħra ta' 9-2 biex fetħu vantaġġ ta' 9 punti 25-16. Għat-tim tal-atleta kien hemm 3-pointer tal-plejer Milika Stefanovic biex naqsu d-distak u fl-intervall il-vantaġġ tal-Paulisti kien ta' 6 punti 29-23. Fit-tielet taqsima kienu t-tim tal-atleta li kellhom l-aħjar bidu. Huma bdew brand ta' 12-4 biex ħadu b'vantaġġ ta' basket 35-33. Hibs wieġbu bit-3-pointer ta' Kassar, però l-atleta kienu għadhom basket minn fuq kif intemmet it-taqsima 42-40. Reġgħu kienu t-tim tal-Hibs illi bil-punti ta' Kassar flimkien mal-plejer Maria Said marru fuq quddiem fil-ftuħ tar-raba' taqsima 48-46. Ir-risposta għall-atleta ġiet minn plejer Kristina Grima, però Armstead ħallit lill-Hibs fuq quddiem. Naraw issa kif spiċċa din il-partita. Denise Said Hollier l-ewwel punt tagħha jekk tagħmlu biex tiftaħ il-kont. Però ma tagħmlux u l-iskor se jibqa' l-istess għall-inqas għalissa għandha t-tieni wieħed x'tagħmel. Dawna iż-żewġ timijiet iltaqgħu 4 darbiet ġiġa u nuri maqsuma żewġ rebħiet kull tim. Said Hollier bl-ewwel punt tagħha. It-tim tagħha huma 3 minn taħt u 5 bl-aggregate. Hekk kif Gambino għat-tim tal-Hibs lil Sherry. Sherry sikkata titlef il-ballun joħduh it-tim tal-atleta fl-aħħar minuta u 23 sekonda jridu jġibu 5 punti biex isalvaw il-loba. Kristina Grima fil-ġemp Said Hollier bit 3-pointer u iż-żewġ timijiet u mandaqs u li jifridhom issa huma biss iż-żewġ punti vantaġġ li kellhom it-tim tal-Hibs fir-rebħa ta' ftit ġranet ilu. Però it-tim tal-Hibs jibqgħu iżommu il-pussess tal-ballun fl-aħħar minuta u 11 sekonda. Jibda l-ballun mis-sideline. It-tim tal-Hibs minn barra rebħa ta' ftit ġranet ilu rebħu wkoll fit-tazza Indipendenza. L-atleta rebħu fix-shield u fil-kampjonat wara li nataw 2 perjodi ta' ħin barrani. Gambino il-ballun lil Sherry tipprova l-ballun mar-ringu barra. Tieħdu Maria Sai tidħol, tiġi fawljata u fawl intenzjonali. U għalhekk it-tim tal-Hibs jieħdu l-free shots u għandhom ukoll il-pussess tal-ballun fl-aħħar 54 sekonda. Tadina il-partita mit-tazza Lewisburg illi kif tafu tintlab fuq 2 partiti u jittieħdu r-riżultati taż-żewġ lobiet.
Maria Said, sissa kella basket fit-tieni taqsima, basket fir-raba' taqsima, u jibqa' hekk issa għax tfalli l-ewwel wieħed. Parità f'din għall-partita però l-ħibs tnejn minn fuq. Tieni wieħed ma tagħmlux lanqas. U t-tim tal-ħibs jibdew il-ballun biż-żewġ punti vantaġġ tal-ewwel partita. Tibda l-ballun. Schembri, Schembri il-ballun lil Gambino. Illi tmiss l-end sideline u t-tim tal-atleta. Għandhom il-ballun fl-aħħar 52 sekonda biex permess ta' basket jippareġġjaw l-aggregate score u bi 3-pointer imorru minn fuq. Kristina Grima bil-ballun, is-sikkata minn Schembri. Il-ballun għand side Hollier għal darb'oħra. Taħt il-basket Kristina Grima tieħu l-fawl, tagħmel il-basket u għandha l-okkażjoni li tpoġġi li t-tim tagħha minn fuq fl-aħħar 44 sekonda ta' dina il-partita. L-14 punt dak kien ta' Kristina Grima u għandha wkoll il-free shot. Tnejn minn fuq illi jġibuhom indaqs fl-aggregate u issa hemm il-free shot all-atleta li jmorru minn fuq propju issa u il-coach Winnie Bohaġar tat-tim tal-Hibs tajja timeout. Jarġi jibda l-lob tim tar-raħa li ġdid mis-sideline tliet kwarti ta' kort Ajona Aġus bil-ballun. Tatih lil Gambino. Gambino Taljana tidribli għal-ballun barra 3-point line. Palissa jinsabu punt minn taħt blagriket it-tim tal-Hibs huwa traveling minn naħa ta' Gambino. L-atleta fl-aħħar 36 sekonda għandhom il-possess tal-ballun punt minn fuq blagriket. Tlieta minn fuq f'din l-partita. Side Hollier. Il-ballun ma' Grima. Grima lil Xiberras. Grima jilabu l-bot minn ring palissa. Idawru l-ballun Stefanovic. Grima, anzi Said Hollier, Said Hollier tibqa' dieħla, tisir ilha l-ballun Armstead, joħdu l-ballun it-tim tal-Hibs, il-ballun għand Schembri li ma tagħmilx il-ballun u tiffawlja wkoll fl-aħħar 8 sekondi tal-partita. Seta' tpoġġi lit-tim tagħha minn fuq hemmhekk, però fallit il-plejer Giulia Schembri. Issa huma l-atleta li jistgħu jżidu mal-punt vantaġġ ta' aggregate illi għandhom bħalissa. Hekk kif il-plejer Amelia Simmons. Sissa 19 il punt, it-top scorer tal-logħba. Simmons tagħmilhom 20. U l-atleta huma 2 minn fuq. It-tieni wieħed għal Simmons. Tfalliħ it-tim tal-Hibs fadallhom 6 sekondi issa biex isalvaw il-partita. Tisra il-ballun il-plejer Simmons tispiċċa l-partita. It-tim ta' Gzira Athleta joħorġu rebbieħa bl-iskor ta' 58 għal 54 u b'aggregate ta' 115 għal 113. L-atleta jgħaddu għas-semifinali.